full of potential. A simple, fragile seed, unaware. My journey was one of self-discovery. Standing at crossroads, facing challenging decisions, as my fiery spirit and his gentle whisper paved the way. And look at me now. I am rooted, resilient, and flourishing. Seminary Vocation Center. Min qalbi nilqakom għal dal-ħin ta' talb li ħanamlu flimkien. Jiena jisimni Dun Hector Sherry. Il-ħidma tiegħi prinċipali hija t-tagħlim tat-teoloġija fl-Università ta' Malta u anki fis-Seminarju ta' Għawdex. Responsabbli wkoll mill-ħidma ekumenika, jiġifieri ir-relazzjoni bejn Knisja Kattolika f'Malta u knejjes oħrajn. U mbagħad ukoll ngħin bħala saċerdot fil-parroċċja tal-Kunċizzjoni fil-Ħamrun u fil-Konkatedral ta' San Ġwan. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Illum qed nagħmlu l-festa ta' żewġ apostli, San Filippu u San Ġagbu. Filippu kien minn Betzajda, kien dixxiplu ta' Ġwanni l-Battista u mbagħad mexa wara Ġesu. Filippu kien dak li kien iwassal lil persuni oħrajn għand Ġesu. Ħalli Nataniel biex jiltaqa' ma' Ġesu lil San Bartilmew mela. Darb'oħra flimkien ma' Indri wassal lil xi Griegi għand Ġesu qabel il-passjoni tiegħu. Ġagbu ngħidulu Ġagbu żgħir jew Ġagbu il-Ġust kien jiġi minn Ġesu, aktarx kien kuġin ta' Ġesu, kien l-ewwel isqof ta' Ġerusalemm u ħall martirju fis-sena 62. San Ġagbu ħallilna kitba sabiħa li qiegħda fit-Testament il-Ġdid, littra ta' Ġagbu. Nitolbu il-qawwa, l-interċessjoni qawwija ta' dawn il-qaddisin biex jitlu għalina biex aħna wkoll bħalhom nagħtu xhieda. Ħuti, ejjew issa narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħa niċċelebraw il-misteri qaddisa. Dawl ta' kull min jemmen fik, mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok, mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja lil Alla fil-għoli ta' smewwiet u paċi fl-art il-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk natuk ġieħ. Inroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-dubit tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-dubit tad-dinja il-qattal tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla,
Int timlina bil-ferħ f'din il-festa li nagħmlu ta' kull sena f'ġieħ l-Apostli San Filippu u San Ġagbu. Bit-talb tagħhom għatina li nissieħbu ma' ibnek fil-passjoni u l-qawmin tiegħu mill-imwiet biex ikun jistħoq inna narawk wiċċ b'wiċċ għal dejjem fis-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Ħuti, irrid infakkarkom fl-Evanġelju li ħabbartilkom li intom ilqajtu u li fih qegħdin iżommu sħiħ. Bih intom salvati bil-kelma li jien ħabbartilkom jekk qegħdin iżommuha u jekk il-fidi tagħkom ma kinitx għal xejn. Qabel xejn jien għallimtkom dak li tallimt jien. Jiġifieri li Kristu miet minħabba fi dnubietna skont l-Iskrittura. Difnuh u qam mill-imwiet fit-tielet jum skont l-Iskrittura. U der lil Kefa, imbagħad lit-12. Der imbagħad lill-aktar minn 500 taħwa dixxipli flimkien. Ħafna minnhom għadhom ħajjin sal-lum, xi wħud minnhom raqdu. Der imbagħad lil Ġagbu u wara lill-Apostli kollha. Fl-aħħar der lilu wkoll, wara kulħadd, jisni twelid barra żmien. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħaj lill-Alla. Mal-art kollha jasal leħenhom. Mal-art kollha jasal leħenhom. Ismewiet ixandru l-glorja ta' Alla. Emili deħ tħabbar il-firxa tas-sema. Jum lill-ieħor jagħti l-aħbar. Lejl lill-ieħor iwassal it-tarif. Flimkien mal-art kollha jasal leħenhom. M'hemmx aħbar u anqas kliem, m'hemmx leħen li ma jinstemax. Mal-art kollha jasal leħenhom, mad-dinja kollha jixteret kliemhom. Flimkien mal-art kollha jasal leħenhom. Il-mulej jgħid, jienu t-triq, is-sewwa u l-ħajja. Filippu min ra lili ra lill-missier ukoll. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil Tumas, jienu triq is-sewwa u l-ħajja. Ħadd ma jmur għand il-missier jekk mhux bija. Kieku għaraftu lili, kontu tarfu wkoll il-missieri. Min issa l-qudiem tarfuh u rajtuh. Qallu Filippu, mulej urina l-missier u jkun biżżejjed għalina. Ġesu wieġbu, ili daqshekk magħkom u int Filippu għadek ma raftnix. Min ra lili ra lill-missier ukoll. Kif tasal int li tgħid urin il-missier? Ma temminx li jiena fil-missier u l-missier fija? Il-kliem li ngħidilkom jien ma ngħidux minn rajja. Iżda l-missier li jammar fija qiegħed iwettaq l-emil. Emnuni, jiena fil-missier u l-missier fija. Jekk mhux għal ħaġa oħra, emnu minħabba fl-emil stess. Tassew ngħidilkom, min jemmen fija hu wkoll
għad jagħmel l-opri li qiegħed nagħmel jien. U akbar minnhom għad jagħmel għax jinsejjer għand il-Missier. U jekk titolbu xi ħaġa f'ismi, jien nagħmilha. Biex il-Missier ikun imsebbaħ f'ibnu. Iva, jekk titolbu xi ħaġa f'ismi, jiena nagħmilha. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Kemm hija qawwija il-kelma li Ġesu jgħid lil Filippu. Ili daqshekk magħkom u int Filippu għadek ma raftnix. U dil-kelma nħoss li indirizzata lil kull wieħed u waħda minna. Ħafna minna nieħdu sem fl-Ewkaristija ta' spiss. Ħafna minna nitolbu ħafna talb. U nħarsu lura lejn ħajjitna, naraw kemm għadda żmien u forsi jista' jiġina li aħna għalkemm nafu ħafna dwar Ġesu, asmajna ħafna dwaru, imma forsi ftit nafu lil Ġesu. Hemm differenza kbira bejn li tkun taf dwar xi ħadd u tkun taf lil xi ħadd. U lek il-kelma tal-mulej illum tal-mulej Ġesu hija indirizzata mhux biss lil Filippu, imma wkoll lilek u lili. Ili daqshekk miegħek jgħidlek Ġesu u għadek ma raftnix. Il-mulej Ġesu jistedilna biex kull jum nitlu aktar fil-fond fir-rabta tagħna miegħu, fir-relazzjoni tagħna miegħu. U din tagħmel id-differenza kollha. Ir-rabta tagħna miegħu ġifieri kemm nippruvaw lill-mulej inħobbuh, kemm nippruvaw nisimgħu it-taħbit ta' qalbu, kemm nippruvaw ngħixu skont il-kelma tiegħu. Ninsabu fejn ninsabu, jekk aħna maħkuma forsi mill-mart, jew ninsabu waħedna, jew għaddejjin minn żmien diffiċli, il-mulej nkellmuh, il-mulej jimxi magħna u jibqa' magħna. U hekk ġurnata wara l-oħra tikber u tissaħħaħ ir-rabta tiegħek mal-mulej Ġesu. Issir iktar ta' ġewwa miegħu. Dan hu li għamilna dixxipli ta' Ġesu. Dan hu li għamilna qrib tiegħu. Jekk aħna tassew kuljum nippruvaw inħobbuh, kuljum nippruvaw nersqu lejh, anki jekk ngħaddu minn żmien ta' dubju jew ta' dlam. Llum nitolbu l-interċessjoni qawwija ta' San Filippu u San Ġagbu biex bħalma huma għarfu lil Ġesu u saru iktar qrib tiegħu tul is-snin li jgħixu miegħu, hekk ukoll aħna inkunu ta' Ġesu u ma' Ġesu. Ma' Ġesu rebbieħ, ma' Kristu l-xoxt. U dan jagħmel id-differenza kollha. Inresqu quddiem Alla l-Missier dawn it-talbiet tagħna fiduċjużi li kull ma nitolbu f'isem Ibnu Ġesu huwa jagħtihulna. Ngħidu għalhekk wara kull talba, ismana Missier bibnek il-Għażiż. Ismana Missier bibnek il-Għażiż. Nitolbu għall-Knisja li tinsab fl-art imqazza biex fid-diversità ta' riti differenti tkun sinjal ta' għaqda u ta' mħabba. Nitolbu. Ismana Missier bibnek il-Għażiż. Nitolbu għal paċi fil-belt ta' Ġerusalemm li tagħha San Ġagbu kien l-ewwel isqof biex titnissel kelma ta' fiduċja bejn l-Iżraeljani u l-Palestinjani, kelma mibnija fuq id-dialogu u r-rispett lejn xulxin. Nitolbu. Ismana Missier bibnek il-Għażiż. Nitolbu għal dawk li qegħdin ibatu minħabba l-fidi tagħhom fi Kristu sabiex jiftakru li id-dem tagħhom huwa iż-żerrija ta' nsara ġodda. Nitolbu. Ismana Missier bibnek il-Għażiż. Nitolbu għalina il-koll, nitolbu għal-morda, dawk li jinsabu waħedhom, dawk li qegħdin ibatu il-vjolenza biex bħalma għamel San Filippu li ressaq lil San Bartilmew lejn Ġesu naħdmu biex ħafna oħrajn jiltaqgħu mal-mulej u l-Evanġelju tiegħu. Nitolbu. Ismana Missier bibnek il-Għażiż.
O Alla, aħna nagħtu ġieħ illum lill-Apostli Filippu u Ġagbu, nitolbuk li bħalhom aħna wkoll nissieħbu ma' ibnek fil-misteru tal-passjoni u l-mewt tiegħu, biex ikonna sem fil-glorja tal-qawmin tal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Itolbu Ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifjur glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerti li qegħdin nagħmlulek fil-festa tal-Apostli San Filippu u San Ġagbu u għamel li r-rabta tagħna miegħek tkun safja u bla teba bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Int ir-raj ta' dejjem ma tħallix waħedha l-Knisja tiegħek, imma tibqa' dejjem tieħu ħsiebha u tħarisa permezz tal-Apostli biex ikomplu jreġuha dawk stess li inti qed fuqha bħala rajja f'isem ibnek. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, martajja kollha tal-eżerċiti tas-sema intendu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-semewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-semewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fil-ola tas-semewwiet. Missier ħanin, mit-ċokon tagħna nitolbuk, bibnek Ġesu Kristu Sidna, ilqa' u birek dawn l-offerti safja u qaddisa li ġibna għas-sagrifiċċju. Aħna nofrhomlok l-ewwel nett tal-Knisja tiegħek qaddisa u kattolika, għatija slim, ħarisa, għaqada u mexxija mad-dinja kollha, flimkien mal-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu, mal-Isqof Anton u mal-isfijiet kollha li jħadnu jistqarru il-fidi vera u kattolika li għaddewna l-Apostli. Ftakar mulej fil-qaddejja tiegħek ħajjin u f'dawn kollha li hawn madwarna. Inti taf tajjeb il-fidi u r-rabta tagħhom miegħek, għalihom aħna nofrulek u huma wkoll joffru dan is-sagrifiċċju ta' tifħir għal ġid tagħhom u ta' qrabathom biex jiksbu l-fidwa ta' ruħhom u jaqilgħu is-saħħa u s-salvazzjoni li jittamaw huma jresqu t-talb u x-xewqat tagħhom quddiemek Alla ta' dejjem ħaj u veru. Imseħbin mal-Knisja kollha f'xirka waħda ta' mħabba inġeddu bil-qima t-tifkira tal-glorjuża dejjem Verġni Marija, Omm Alla u Sidna Ġesu Kristu,
ta' żewġa San Giuseppe u tal-Apostli u l-Martri tiegħek, Pietru, Pawlu, Andrija, Ġagbu, Ġwanni, Tumas, Ġagbu, Filippu, Bartilmew, Mattew, Xmunu Taddew, Linu, Kletu, Klement, Sistu, Kornelju, Ċiprian, Lawrenz, Krisogonu, Ġwanni u Pawlu, Kozma u Damjan u tal-qaddisin tiegħek kollha, għal-merti u t-talb tagħhom ejna f'kollox u ħarisna. Ilqa nitolbuk mulej din l-offerta tagħna u tal-familja kollha tiegħek. Seddaq ħajjitna fis-sliem, eħlisna mit-telfin ta' dejjem u għodna fil-merħla tal-mażulin tiegħek. Birek u Alla nitolbuk din l-offerta, għamel li tkun kollha kemmi tiegħek, wettaqa, qaddisha, ilqaħħa biex issir għalina l-ġisem u d-dem ta' ibnek il-Aziz, Sidna Ġesu Kristu. U għaw l-lejl qabel ma bata, ħal-ħobs fl-idejn qaddisa u mbirka tiegħu, refajnieh lejn is-sema lejk Alla missieru li tista' kollox, radlek il-ħajr, birek, qasam tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla, ħadan il-kalċi Aziz fl-idejn qaddisa u mbirka tiegħu, reġa' ratti l-ħajr, birek tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan u l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk mulej, aħna ministri tiegħek u l-poplu qaddis tiegħek, aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni mqazza tal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna, tal-qawmin tiegħu mill-imwiet u ta' tluq glorjus tiegħu fis-sema. Nofru lis-sebħ tiegħek bla tarf mill-ġid li inti stess tajtna, vittma safja, qaddisa bla teba, il-ħobs qaddis tal-ħajja ta' dejjem u l-kalċi ta' salvazzjoni bla tmiem. Ixħed fuqhom ħarsa ta' tjieba u sliem, ilqaħħom bħal moġbok tilqa l-offerti tal-qaddej ġust tiegħek Abel, tas-sagrifiċċju ta' missierna Abraham u s-sagrifiċċju li offrilek il-qassis il-kbir tiegħek Melkisedek, sagrifiċċju qaddis, vittma bla teba. Fiċ-ċokon tagħna li tolbuk, Alla li tista' kollox, għamel l-anġlu qaddis tiegħek iwassalhom quddiem l-artal tiegħek fis-sema biex aħna l-koll nieħdu semna mill-artal u nitqarbnu bil-ġisem u d-demm imqaddes ta' ibnek nimtlew b'kull barka u grazzja tas-sema. Ftakar ukoll mulej fil-qaddejja tiegħek li telqu qabilna bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-mamudija u qegħdin jistrieħu fir-raqda tas-sliem. Ħenna lihom mulej u għati lilhom u lil daw kollha li jistrieħu fi Kristu ilena id-dawlu sliem. Lilna wkoll midinbin għaddejja tiegħek li nittamaw fil-kotra tal-ħnina tiegħek. Għatina sem fix-xirka tal-qaddisin apostli u martri tiegħek, Ġwanni, Stifnu, Mattija, Barnaba, Ignazju, Alessandru, Marcellinu, Pietru, Felicita, Perpetua, Agata, Lucia, Agnese, Cecilia, Anastasia u tal-qaddisin tiegħek kollha. Daħħalna fil-wirt magħhom mhux għall-merti tagħna, iżda l-ħniena u l-maħfra tiegħek. Bi Kristu Sidna, bih mulejn dejjem taħlaq u tqaddes dan il-ġid kollu, timlih bil-ħajja, tbirku u tqasmu lilna. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Jinħobb nimmaġina il-Filippu u l-ġagbu jisimgħu il-Ġesu jallimhom it-talba tal-missierna. Ew nissieħbu magħhom u ma tant insara tul is-sekli biex nitolbu t-talba li għallimna Ġesu stess, ngħiduha bil-qalb. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfu l-minuħati għalina. La daħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li inti trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek ifrit minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisti meħtijieti kollha minn kull ħażen. Żommni dejjem fidilejn il-kmandamenti tiegħek u tħallina qatt ninfiret minnek. Danu Ġesu, il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnub tad-dinja, ħin jindawk li ma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt bit kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Bid-doni qaddisa li irċevejna, saffi mulej l-għajnejn ta' ruħna biex mal-Apostli San Filippu u San Ġagbu naraw lilek fibnek u jkollna il-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum.
It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċiddijoċesi ta' Malta. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċiddijoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Qudies huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċiddijoċesi ta' Malta. Aktar dettalji sibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Young, full of potential, a simple, fragile seed, unaware. My journey was one of self-discovery. Standing at crossroads, facing challenging decisions, as my fiery spirit and his gentle whisper paved the way. And look at me now. I am rooted, resilient, and flourishing. Seminary Vocation Center. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna, eħlesejna wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrilna tnubietna, ħlisna min-nar tal-infern. Ħulġena l-erbieħ kollha, speċjalment dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-dumbietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-dumbietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum magħtina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru tal-glorja meta Sitna Marija ġiet imtella fis-sema bir-ruħ u bil-ġisem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art.
ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna palma naħfru lil-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fil-ħames misteru tal-glorja meta Sitna Marija ġiet inkurnata bit-Trinità Qaddisa, Sultana tas-sema u tal-art. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlowa ta' matana, slim għalik.
lilek ingħajtu lex aħna turufnati u li teva, lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wied ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Amen. Nitolbu skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-dumietna palma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu għall-erwieħ tal-purgatorju, għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl id-dawl ta' ta' dejjem dejjem jiddi lilhom, jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qattal btana, Kristu il-qatt tal-btana, Missier Etern Alla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu Qaddis Alla, ħenna lina, Trinità Qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Omm Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħnina, itlob għalina, Om tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li zjed safja, itlob għalina, Om li zjed nadifa, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok aqal, itlob għalina, xebba tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mega ta' qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' lavorju, itlob għalina, dar ta' deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, kien tal-midinbin, itlob għalina, farrax tal-migranti, itlob għalina, farrax tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-appostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minar l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rużarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisa Omm Alla, biex ikun jistoq ilna dak li wedna Kristu. nitolbu, għati lilna għaddejja tiegħek, mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tal-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem verġni, nkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla, nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja
għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe, slima lik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddex Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. San Filippo San Ġagbu, Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina. O Alla, inti li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u makulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluk l-odjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.